Ġiet irranġata triq rurali oħra f'Għawdex kif tlestiet triq Santa Katerina tal-Qabbiża f'Kerċem. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Bidja Clint Camilleri saħaq fuq l-ħtieġa li nkomplu ngħinu l-bidwi ikollu aċċess aħjar għar-raba u li jtejjeb il-kontribut tal-għeliq tiegħu għaż-żamma tal-ħamrija u l-biodiversità. Saħaq kif fuq din it-triq partikolari f'Kerċem sar investiment qawwi. Investiment ta' 360,000 euro u aktar minn kilometru ta' triq li propju ġiet asfaltata mill-ġdid sabiex nagħtu wkoll aċċess tajjeb lid-bdiewa u r-raħala tagħna li nafu li f'dawn l-inħawi għandna numru sostanzjali ta' bdiewa li jaħdmu r-raba kif ukoll numru ta' raħħala li propju għandhom l-irsiset f'dawn l-akwati. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm is-Sindku ta' Kerċem Mario Azzoppardi. Azzoppardi ringrazzja lill-Gvern tal-li dejjem ikun tajnuna biex torq rurali jitranġaw u jgħinu ħidmet il-bidwi u r-raħħal. Grazzi għas-Segretarju Parlamentari l-Onorevoli Clint Camilleri, din it-triq sedet kienet possibbli fejn fija qegħdin jibbenefikaw bosta raħħala u bdiewa illi ġewwa ta' Kerċem insibu numru sabiħ tagħhom. Intant is-Segretarju Parlamentari fakkar li b'kollox 16 triq rurali f'Għawdex ġew imtejba għal benefiċċju tas-settur agrikolu u l-komunitajiet rurali. Clint Camilleri qal li dan isir ukoll permezz ta' fondi Ewropej li għaw taħt il-programma l-iżvilupp rurali għal Malta. Camilleri spjega kif permezz ta' dawn il-fondi gawdew numru ta' kunsilli lokali fosthom lokaltajiet Awċin li huma ta' Sannat, in-Nadur, ix-Xara, Kerċem, l-Arb u ż-Żebbuġ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura temm jgħid li l-fuq minn 1000 bidwi qegħdin jibbenefikaw minn dan it-titjib fl-aċċess ta' toroq rurali madwar il-Gżejjer Maltina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.